Fil-filmat li xandar One News 2 fil-għaxija, il-kandidat nazzjonalista Victor Scerri der jagħti daqqa ta' pon lill-plejer ta' Marsa Scala. Dan f'logħba bejn it-tim ta' Santa Lucia li tiegħu Scerri u President u t-tim ta' Witilajn, logħba li ntemmet xejn b'xejn. Iżda minkejja dak li jidher fil-filmat, il-klabb ta' Santa Lucia qal li mhux vera li Scerri fajjar daqqa ta' pon. Il-klabb qal li fl-ebda mument ma kien hemm la kuntatt ma' xi persuna jew imqarr l-intenzjoni għal dan. Iżda persuni li raw il-każ taw interpretazzjoni differenti, interpretazzjoni li taqbel l-iktar ma' dak li der fil-filmat. One News għamel kuntatt ukoll mal-President ta' Marsa Scala Ruben Buttigieg u tlabnih jikkummenta jekk il-plejer tat-tim tiegħu intlaqatx. Il-plejer intlaqat żgur, ġvijina kont fuq il-bench u l-plejer intlaqat minn Dr. Scerri. Issa jekk Dr. Scerri prova xjorqot il-ballun jew le dika ma nidħolx fiha jiena għandha tidħol fiha l-MFA. Buttigieg żied jikkonferma li t-tim tiegħu għamel protest mal-Malta Football Association minħabba dan il-każ. Il-klabb tagħna daħal protest l-MFA fuq l-inċident konċernat ġifi fejn jidħol Dr. Scerri. Jidher li l-aġir xejn sportiv ta' Scerri baqa' għaddej anke wara l-logħba. Personalment u professjonalment jiena ħossi wkoll inweġġa' bil-fatt li wara l-logħba minkejja dak li ġara jiena bħala President mort nieħu bidej Dr. Scerri, tajtu li tal-biberija u dan irrifjuta li jħod li bidejja. U qalli l-affarijiet ma jsirux hekk, qisu il-klabb tagħna għamel xi ħaġa ħażina fil-waqt li kien propju li fl-opinjoni tagħna ma ġixxiex kif kellu jaġixxi.